Mara żagħżugħa kellha bżonn tieħu l-injection tat-tetnu wara li kellha inċident meta qatet subajja b'musim saddad meta marret iċ-ċentru tas-saħħa ta' Gżira nbatet tixtri din l-injection mill-privat għaliex qalula li fiċ-ċentru tas-saħħa kienet out of stock. Mort il-klinik tal-Gżira għalt li għal xejn ġejt għalt li għax m'għandniex injection, issa ġifieri m'għandekx injection jien. Għalt li out of stock, għalt li ma smajt fuq l-aħbarijiet għattela smajt għattela ma pretendejt li s'issa ġibtuha. Għattela jien llum għandi bżonna. Għalt li mor siba man spizjar. Etta xinu? Għalt li siba man spizjar. Il-mara kellha ddur numru ta' spiżerji qabel ma finalment inqdiet. Mort il-Gżira, mort 4 spiżerji l-Gżira, mort 3 spiżerji San Ġwan u mort 2 spiżerji Birkirkara. U mbagħad irnexxiel insib minn Birkirkara. U l-aħħar waħda li kellha ta' Birkirkara. Tispjega kif kellha toħroġ iktar minn 20 euro minn buta biex tixtri din l-injection. Le, kelli nixtriha 21.50. Imma ifimni, aħna nħallsu t-taxxi, immaġina għal dawn l-affarijiet ukollu, le? Madankollu spiċċat xorta tiffaċċja diffikultajiet meta reġgħet marret iċ-ċentru tas-saħħa ta' Gżira biex tingħata din l-injection. U mbagħad rġajt mort lura mill-klinik tal-Gżira u kienu l-5:15. Għalt li issa ġejt, għalt li hawnhekk għalt li sal-5. Ittila sal-5, qed terġgħi inti ma tistax ittieli l-injection. Għalt li le, għalt li hawnhekk għalt li sal-5, għalt li issa l-5:15. Ittila ma tistax ittieli inti. Għalt li ħen nista' għalt li titkarta man tit-tabib, ittila biex nagħmel karta man tit-tabib, ittila jtieli t-tabib mill-ewwel. Kien biss wara l-insistenza tagħha li l-mara ingħatat l-injection. L-injection tawili huma mbagħad għax bqajt ninsisti magħha għalt li ħantilek għalt li ma tkunx darb'oħra imma. L-esperjenza ta' din il-mara tingħaqad m'esperjenzi simili li għaddew minnhom numru ta' pazjenti oħra li fl-aħħar ġimgħat kellmu ma' One News dwar id-diffikultajiet li sabu meta kellhom bżonn huma wkoll jieħdu l-injection tat-tetnu.